Kont taf, program ġdijt fuq Favourite Channel, bi produzzjoni ta' Flash Productions. Program li ħibbejn twara mit-tnejn sal-ġimgħa qabel Favourite News fil-għaxija. Il-program se jitratta ħafna suġġetti. Kurzitajiet u b'informazzjoni li jew ma konniex nafu, jew inkella dak li jkun ikollu idea żbaljata fuqhom. Mela tinsewx, Kont taf fuq Favourite Channel mit-tnejn 28 ta' Settembru qabel Favourite News. Mela, mela, mela.